Il-ħadd il-Korp tal-Pulizija fakkar il-205 sena anniversarju mill-bidu tiegħu. Ċelebrazzjoni ta' dan, uffiċjali u membri fih dan il-Korp tal-Pulizija attendew għal quddiesa li tiġi ċelebrata darba fis-sena dejjem fl-ewwel ħadd ta' Lulju. Wara l-quddiesa, dlong bdiet parata li mxiet sal-qabar tal-Korp fejn fih hemm mitfun ex-membri li tul dawn l-aħħar 205 snin taw is-servizz tagħhom. Hemmhekk ittellet ċeremonja ta' tqejt tal-fjuri fuq il-qabar tal-Korp fejn spikka l-element ta' rispett għal dawk kollha li servew fil-Korp tul dawn is-snin kollha. Dwar dan u aktar tkellimna mal-Kummissarju tal-Pulizija, is-Sur Lorenz Kutajjar, hekk kif spjega l-importanza ta' din l-attività. Bħalma nagħmlu kull sena ninġabru quddiem il-qabar tal-membri tal-Korp mitfuna hawnhekk li għexu ħajjithom fil-Korp tal-Pulizija. Għalina din hija funzjoni li hija sinifikanti ħafna, isiru ċertu preparamenti għaliha. Is-sabeħ tagħha huwa li barra li jattendu l-membri tal-Korp tal-Pulizija jattendu wkoll familjari ta' ex-membri li huma mitfunin hawn. Waqt iċ-ċeremonja tlisnet it-talba tal-Korp. F'ħajjitkom terraqtu biex twensu tħarsu lil ħudkom Maltin. Għaddel tas-salib issa strieħu mibkija blaqat minn sijin. Preżenti għaċ-ċeremonja ta' tqejt tal-fjuri, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia stqarma One News l-importanza għal din it-talba. L-iktar ħaġa importanti huwa li jkun qed iwettqu xogħolhom biex jipproteġu ċ-ċittadini Maltin li dawk li jiġu pajjiżna jżommni pajjiżna sikur u fl-aktar ħaġa aktar importanti anke t-talba illi fl-aħħar rajna lejn il-Pulizija illi jirritornaw lejn darhom qawwijin u sħaħ wara l-ġurnata. Intant il-Ministru Farrugia ħabbar kif hemm pjanat iktar riformi fih dan il-Korp. Il-ħidma trid tkompli, ir-riformi jridu jkomplu għaddejjin, qed inkomplu nżidu r-riżorsi umani, l-apparat iktar modern fih dan il-Korp u anke nibdew naraw strateġija ġdida illi nittamaw illi fix-xhur li ġejjin tibda tiġi implementata ħalli il-Korp ikun iktar jiffunzjona aħjar u jagħti servizz aħjar iktar milli diġà qiegħed jagħti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.